tiegħi, smajt il-Mark Morales u anki wkoll il-Matteus u forsi anki wkoll il-messaġġ ta' Danotello. Mela minn issa jiena ħanibda nieħu tuffiħa, ħaxix biss u 2 liters ilma kuljum. Problema kux semana sew, xaħat mednek. Għaxejlek dik id-dieta. Jekk jagħmel ġimagħtej, jekk ħajmur tajjeb. Ma tistax tibqa' sejjer imbagħad ovvjament. Inti dejjem għatta di isma' jekk ħadd tagħmel xi ħaġa mhix ta' konsistenza li ħadd tkun il-ħajja tiegħek, intom qed ngħidu għadi. Biex hekk tiġi forsi jisa detox, jekk ħajkol ġiex tuffiħatu ħaxix biss, u ħajamel ġimagħtej. Il-ġisem naħseb jiġi. Mhux ħajmut. Mhux se jmut, anzi naħseb jieħu break u jieħu r-ruħ. Jiġifieri mhux qed ngħidu aħna li hemm riskju li wara dal-ġimagħtej jibda jikol iżjedda? Dik waħda għandek riskju wkoll ħankun onest miegħek Mark Karl illi aħna hemm differenza bejn itilfu l-wejt u nitilfu x-xaħam. Mela ħansemmu għax isa ġiet lem id-direzzjoni. Mela isibu illi aħna jekk nagħmlu dieta biss madwar 60% tal-li nitilfu tal-wejt tagħna ikun xaħam. Għandek l-40% l-oħra però, illi sfortunatament hemm tendenza li jkun masil. Dik ma rridux. Għax aħna la rridu nitpaħħu. U wkoll jekk aħna nitilfu minn dal-masil, il-metabolizmu tagħna ħajimxi aktar bil-mod illi ħajwassal biex ir-rata li biha naħarqu l-kaloriji tkun anqas ukoll. Allura kif jgħidu bl-Ingliż it tends to backfire. Minnaħa l-oħra jsibu li min jagħmel l-eżerċizzju, speċjalment dak l-eżerċizzju li nħobbu nuru hawn nitkellmu fuq anke jiena u Mark. Dak li du resistance training, tajjeb fejn qed tuża l-weights. Isibu li f'dak il-każ 80% mhux 60 ikun ġej mix-xaħam li qed naħarqu. Mela jekk qabel mingħajr l-exercise jiena kont qed naħraq 60% xaħam. Bl-exercise ta' resistenza 80% ġej mix-xaħam u 20% l-oħra ġejjin minn dak li jgħidulu lean body mass, jiġifieri dak li huwa muskolu u dawk l-affarijiet li mhumiex xaħam. Mela ara l-eżerċizzju kemm importanti. Min jagħmel crash diet ħanibda naqqat naqra. X'jiġri? Hemm tendenza illi jkun 50-50, mela kemm jitlef xaħam ikun daqs kemm jitlef masil, mela jekk pereżempju ħanivvinta. Crash diet prosit. Crash diet x'inhi ma sari? Crash diet jiġifieri illi jiekol oġġett wieħed biss pereżempju f'ġurnata. Jew li jiekol dak l-oġġett wieħed skont x'inhu ftit wis kaloriji li nagħmel dieta estrema. Ngħidu kif għatlek jiena, pereżempju ftit ħaxix, tuffiħa jew banana u 2 liter 3 liter silma u daqshekk. Eżatt. Hemm dit-tendenza illi jekk pereżempju bniedem tilef ejja ngħidu 5 kilos. U għax għamel il-crash diet, jiġifieri illi kien qed jiekol oġġett wieħed pereżempju, nofs bin-nofs jintilef xaħam daqs kemm jintilef masil. X'tirriżulta dik? Tirriżulta li apparti li dan ħataqbiżlu xi darba jieħu tuffiħa biss, meta inti ġaj bdejt ikol normali għax inti tlift mill-masil, għandek il-metabolizmu iktar bil-mod, equals it-tendenza ta' ġismu huwa illi għax il-metabolizmu bil-mod dak li ħajjikol m'hemmx dak l-oġġett b'saħħtu daqs qabel li qed jaħraqlek li qed jużalek